Kien iffirmat ftehim nazzjonali storiku li se jara l-paga minima nazzjonali tola bi 8 euro fil-ġimgħa sal-2019. Żieda illi ntlaħqet b'kunsens unanimu bejn l-imsieħba soċjali kollha membri tal-MCSD illi intlaħaq wara xhur ta' diskussjoni. Fl-okkażjoni tal-iffirmar tal-ftehim fil-Palazz tal-President, il-Prim Ministru Joseph Muscat kellu kliem ta' apprezzament tal-forsi soċjali kollha illi poġġew madwar mejda fejn rebħet il-maturità u s-sens komun. Kemm jien gburi illi pajjiżna llum wasal għal dan il-ftehim nazzjonali. Dan il-ftehim nazzjonali biex tiżdied il-paga minima jissimbolizza kunsens wiesa ta' dan in-nazzjon biex il-ħaddiema biżla tagħna, speċjalment dawk illi jaqilgħu l-inqas ikomplu jirnexxu. Huwa bis-saħħa tas-suċċess tagħhom ta' dawn il-ħaddiema Maltin u barranin li Malta u Għawdex qed jibqgħu jirnexxu. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll li biex jikkumplimenta din iż-żieda se jkunu qed jitwessaw it-tax bands għax dan il-Gvern jibqa' jemmen li l-paga minima m'għandix tkun intaxxata. Il-Gvern minkejja din iż-żieda fil-minimum wage ħajkun qiegħed jkompli bil-policy tiegħu illi jaġġusta it-tax bands b'tali mod illi min ħajkun qed igawdi minn żieda fil-minimum wage xorta mhux ħajkun qiegħed jinqabad mit-taxxa. B'hekk din iż-żieda ħatibqa' fil-bwiet tal-ħaddiema kollha kemm hi. Il-Prim Ministru għamilha ċara li mhuwiex se jkun ittollerat li ħaddiem jibqa' fuq il-paga minima wara sena mal-istess kumpanija u li l-paga trid tiżdied. Għaldaqstant appella li trade unions u lil min iħaddem biex jassiguraw li ma jkunx hemm abbuż ta' dan. U għannota illi kulħadd ċeda biċċa u li din turi irrida tajba fost l-imsieħba soċjali. Il-fatt li kull assoċjazzjoni ġarret ir-responsabilità tagħha hija sinjal ta' maturità ta' pajjiżna għal Muscat. Sa ftit ta' snin ilu kienet pratikament unthinkable li trade unions u l-għaqdiet ta' min jħaddem jaslu fi qbil dwar żieda fil-paga minima. Dal-kunċett progressiv li ħares id-drittijiet tal-familji u l-ġenerazzjonijiet ta' wara kien dejjem meqjus bħala wieħed mill-aktar suġġetti out of bounds biex tevita l-inkwiet industrijali. Din leġislatura wasalna. L-iktar ħaġa importanti mhijiex din iż-żieda għal Muscat imma li kien stabbilit mekkaniżmu ġdid li kull 4 snin jipproponi iż-żieda neċessarja fil-paga minima. Biex kienet possibbli diskussjoni serja u sostenibbli dwar iż-żieda fil-paga minima fakkar il-Prim Ministru l-ewwel kellu jinħoloq il-ġid biex ikun jista' jitqassam. Għaliex li kieku għalliet il-paga minima mingħajr ma qabel tkattar il-ġid, ħafna kumpaniji kien ikollhom jissikkaw iktar iċ-ċinturin għad-detriment tal-ħaddiema. Biex intlaħaq dan il-ftehim saru 20 laqgħa fosthom mad-Deputat Prim Ministru Louis Grech u oħrajn bis-sem tal-Ministru Elena Dalli. It-tnejn li huma kellhom kelma ta' apprezzament mill-istess Bencini u l-Prim Ministru.